Hekk kif il-gvern għaddej bix-xogħol fuq l-akkomodazzjoni soċjali tiegħu wan jużar il-lokalità tar-Rabat fejn fid-djar tal-akkomodazzjoni soċjali sar xogħol ta' restawr fosthom iż-żieda tal-iftijiet. Dan l-istazzjon tkellem ma' Mary Genovese, mara li għal dawn l-aħħar 33 sena ilha tgħix fl-akkomodazzjoni soċjali. Hija spjegat kif f'aktar minn 3 deċenji dawn in-naħat kienu minsija u meta raw li l-gvern ħa inizjattiva ma rridux jemmnu. Tista' taħseb kif tħossok u anke rajnihom qed jiżbaw biżżejjed aħna fraħna, aħseb ara kif lestewhom hu. U għamlulna l-bjut ukoll kollox għamlu bit-turretti b'kollox. Hija spjegat kif fost l-oħrajn dawn in-naħat raw faċċati ta' żeba ġodda minn ġewwa u anke minn barra, tankiet tal-ilma u anke dawl ġdid. Mary qaltilna wkoll dwar ir-realtà ta' nuqqas ta' sigurtà li kienu jħossu r-residenti ta' dawn il-blokok fi snin sħaħ mingħajr sistema tal-interkom. Għamlu l-interkom niwa, qabel laqas kellna xejn u l-bib ta' barra miftuħ berra dejjem. Apparti minn hekk, bħalissa f'dawn il-blokok għaddej l-kostruzzjoni ta' diversi liftijiet sabiex tissaħħaħ l-aċċessibilità għar-residenti kollha. Mary stqarret kif meta jitlestgħu dawn ix-xogħlijiet, ir-residenti b'mod speċjali l-anzjani se jieħdu r-ruħ. Noħdu r-ruħu, għal kollox hu, tinżel tixtri, tmur tħallas dawlijiet imbarazzi, kollox tittamel. Issa jiena naqra ma niflaħx. Ir-ritel tal-ħanut iġibhom lil affarijiet. Dan ix-xogħol mhuwiex wieħed uniku, hekk kif dawn l-aħħar xhur kienu diversi żoni ta' akkomodazzjoni soċjali madwar il-Gżejjer Maltin li raw proġetti simili. F'dan ix-xahar stess, il-Gvern investa kważi 3 miljun euro biex tissaħħaħ l-istruttura tal-binja ta' akkomodazzjoni soċjali f'Binja Buqana li ma' binja kienet ilha fil-bżonn ta' rinnovar mis-snin 90.